Knisja pakjata bin-nies tat l-aħħar tislima lil Grazzjella Mallija u binta Felin, iż-żewġ nisa li l-ħadd fil-għaxija tilfu ħajjithom traġikament fil-Mosta. Fis-Santwarju tal-Grazzja f'Ħazzabar, Patri Joe Giuliano fl-omelija innota kif Grazzjella u Felin kienu qishom il-ħabel u s-satal kif ukoll li baqgħu sal-aħħar qrib Alla. Mhux biss bl-attendenza tagħhom fil-quddies iżda anke bl-għoża li kellhom għall-familja. Matul il-quddiesa kienu preżenti wkoll qatt ta' abbatini mill-parroċċja tal-Kalkara f'turija ta' appoġġ għax Kejken Eli iben Felin ta' 12 sena li servi bħala abbati magħhom u li wkoll kien involut fl-inċident. Bħalissa u għadu qed jingħata l-kura fl-Isptar Mater Dei flimkien mal-bużnanna tiegħu Lucy. Patri Joe Giuliano qal li meta żaru fil-jiem li għaddew innota kif wieħed mill-ħsibijiet li kellu Eli kien li għalissa mhux se jkun jista' jkompli jagħmel dmirijiet u bħala abbati. Luċu Himbikma fost dawk preżenti għall-aħħar tislima u rew kemm Grazzjella u Felin kienu maħbuba u magħrufa fil-komunità. Dan anke minħabba s-sem li kellhom f'diversi għaqdiet soċjali u anke fil-Partit Nazzjonalista. Preżenti fost l-oħrajn kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija flimkien ma' ta' deputati u uffiċjali tal-partit tal-preżent u tal-passat li wkoll sellmu l-memorja ta' dawn in-nisa għall-ħidma tagħhom fis-snin li għaddew.